il-Eurovision, is-saħħa mentali, it-titx u iżjed mużika. Dawn il-ħsibijiet f'moħħ Christabel li l-ġimgħa d-dieħla se tirrappreżenta lil pajjiżna fl-Lisbona fil-Eurovision Song Contest. F'intervista ma' One News, Christabel fakret kif bir-rebħa tagħha f'pajjiżna waslet messaġġ b'saħħtu dwar is-saħħa mentali u tenniet ir-rieda tagħha wara dan kollu, dik li tkisser it-tabu. Jiena mhux qed ngħid lill-pubbliku biex ovvjament joħorġu fil-pubbliku jgħidu isma' jien għandi problema. Jien qed ngħidilhom sibu għajnuna professjonali u l-għajnuna edem. Fil-fatt spjegat li anki wara l-Eurovision se tkompli taħdem favur aċċess aktar faċli għal servizzi ta' saħħa mentali. Tkellmet dwar esperjenza li bikkieta. Ikun hemm ħafna nies jgħidu ritratti ġol-belt. Forsi jagħmlu ġest lilhom, forsi dawn in-nies kienu jaffettwawhom ħażin u taf kif? Ma tistax tgħid persuna x'tista' tagħmilha. Ikbejt jiena wara li ġrat li għala volja jiena persuna strong, ma tkunx taf minn persuna minn xi xi għaddej, allura għalfejn tipprova twaqqa' żuffijiet lil dak li jkun. Christabel fl-ewwel ta' Mejju se tmur Lisbona. Hemm se tagħmel numru ta' provi għall-ispettaklu tagħha li dwaru żvelatilna xi dettalji. Fost l-oħrajn innutat li ħabbar regola li l-palk ma jistax ikollu aktar minn 6 persuni ma setgħetx ittella żeffina kollha. Ħajkolli tip ta' kaxxa, ma mhuwiex gaġġa, hija tip ta' kaxxa. Għandi lil-Lentia żammit bħala żeffina miegħi. Li kienet Miss Malta u kollox. Li kienet Miss World Malta iva. Għandi 4 backing vocalists u għandi żeffina waħda. Tenniet li qed jaħdmu b'tali mod biex dawk 3 minuti spettaklu ikunu l-aqwa possibbli. Mistoqsija kurjuża, x'tagħmel Christabel qabel titla' fuq il-palk? Kolli like il-flask li dejjem nixrob minnu bil-ginger u bil-lum u hekk u nixrob lilu u nrott is-salib. Nkun rrid noqgħod waħdi ma nkun rrid noqgħod ma' ħadd. That's it, kemm nrott is-salib u nibda. Christabel se tkanta fit-tieni semifinali fl-10 ta' Mejju. Semifinali ibsa ħafna kif fiha bosta kanzunetti tajbin. U dejjem bit-tama li tagħti l-aqwa wirja u tagħmel unur lil pajjiżna il-mistoqsija tiġi naturali. X'se tagħmel Christabel wara li jgħaddi l-Eurovision? Ser nkun qed naħdem fuq mużika ġdida wkoll u kif ukoll ħajibdew il-preparamenti tat-tieċ għaliex fl-aħħar tas-sajf ser nkun qed niżżewweġ. Jiġifieri kollox ma kollox.